wieħed mill-klijenti li kelli kien vejjex li kien disinjatur, ovvjament ħafna forsi ma jiftakruhx illum, imma minnu tampari u naqra iżgħar jiftakru minn kien vejjex li. U kien jiġi biex jaqta' id-drappijiet mal-klijenti tiegħu jħitilhom. U għamilna ovvjament hemmhekk hemm ħbieb u naqra l-univers kif ma eżatt, u ovvjament dejjem naqdi ħin u mbagħad u hekk u spiċċa jħitlili. U bas fiċajt nħu sem fashion show tijaw, ġifiri tibda mbagħad, tibda isib l-saqaq tijak, qed tifhem bat mort għamilt kors, minn kors intqajt ma' fotografer, u tibda u dejjem sara xi ħaġa ġdida. Però jrid ikollok ukoll l-ambizzjoni. Hija li inti kien hemm fiha. U jrid ikollok il-viżjoni. Ekku. Trid tkun lesta biex tmittidek u tagħmel ħafna xogħol. Għax dawn l-affarijiet orajt. L-universi laqqak imma mbagħad. Li tkun naqvinti. Inti min-naħa tiegħek kif qed taqatli iltqajt mal-fotografer u mbagħad inti ftaħt. U mbagħad tlajt barra minn Malta, u li ħadd il-lezzjonijiet hawn Malta jiena tlajt barra minn Malta, ovvjament sibt xi il-fotografer stess li ħallasli bħala scholarship u mort f'kulleġġ Nottingham, kienet ġifieri il-bidu tiegħi li ħansifar waħdi. Il-parents tiegħi ma ħadux pjaċir ovvjament li ħana minn dan il-pass. Kelli forsi kelli dawk il-18, 17.